Joel Legalia 34 sena minn taslima ma natax il-ħelsi mill-arrest wara li wieġbet mhux ħatja li fit-8 ta' Mejju ordnat jew ġielet lil Ronald Mallia sabiex jagħmel teddida ta' bomba fuq vapur tal-Gozo Channel. Gallia li ma taħdimx ġiet arrestata wara li jumejn ilu il-pulizija resqet lil Mallia l-qorti u xlietu li ċempel b'mod anonimu lill-pulizija u qal li kien hemm bomba fuq wieħed mill-vapuri tal-Gozo Channel. F'seduta bil-bibien magħluqa minħabba l-kundizzjoni ta' saħħitha, il-mara ġiet mixlija wkoll waqt li kienet arrestata fil-lokab tal-pulizija kellha fil-pussess tagħha id-droga eroina u li kisret il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest b'rabta ma' każ separat. Il-każ qed jiġi deskritt bħala serju għal fatt li s-servizz tal-Gozo Channel waqaf ħesrem u l-vjaġġi ġew sospiżi għal aktar minn 3 sigħat b'inkonvenjent kbir għall passiġġieri fosthom pazjenti. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Omar Zammitu George Cremona mill-iskwadra ta' kontra t-terrorizmu anke jekk il-każ m'għandux jaqsam xejn ma' terrorizmu. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu kif Mallia nqabad iċempel minn telephone box qrib il-Konkatedral ta' San Ġwan minn fuq kameras tas-sigurtà. Joel Legalia kienet ordnat lil Ronald Mallia sabiex jagħmel it-telefonata għax kienet għawdex u ma kellix abtit tinżel tidher quddiem il-qorti b'rabta ma' każ li kienet involuta fih. Għall-akkużata qed jidhru l-avukat Chris Bonnet u Stephen Tonnello. De Niro buġġeja ta' 23 sena minn ħażabbar ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li tressa l-qorti mixli li stupra lil-eks sieħba tiegħu ta' 15-il sena sabiex jallima lezzjoni wara li bagħtet messaġġ lis-sieħba li għandu bħalissa. Iż-żagħżugħ der quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mecche akkużat li fl-14 ta' Mejju stupra u żamm lill-eks sieħba tiegħu kontra l-volontà tagħha u kien akkużat ukoll li pparteċipa f'atti sesswali ma' minorenni u li kiser il-kondizzjonijiet li kellu fuq is-sentenza preċedenti. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur John Spiteri qalet kif buġġeja kien f'relazzjoni ma' tfajla ta' 15-il sena u li talaqa sabiex joħroġ ma' tfajl oħra. Hawnhekk it-tfajla bdiet tibgħat xi messaġġi lis-sieħba ġdida tal-akkużat. Kien hawn li buġġeja ħadd tfajla d-dar Tomu tagħha xeba u stupraħa sabiex jagħtiha lezzjoni. Id-diviża mmexxija mill-avukat Malcolm Mifsud talbet għal ħelsien mill-arrest u kif ukoll ddivjet fuq isem l-akkużat madankollu ż-żewġ talbiet ma ġewx milquha u l-akkużat inżamm arrestat. Jake Sebastian Morris ta' 41 sena mir-Renju Unit wieġeb ħati li seraq minn 6 karozzi u li għamel ħsara fuq diversi vetturi b'dannu ta' €2500. Minkejja dan huwa ma natax il-ħelsien mill-arrest bis-sentenza finali mistennija tingħata lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar. Dan wara li der quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mecche akkużat bosta akkużi fosthom ta' serq aggravat li kien taħt l-effett tal-alkoħol f'postijiet pubbliċi li ta' dettalji folozz lill-pulizija u li insolenta u għeddet uffiċjali tal-pulizija. Huwa wieġeb ħati madankollu l-qorti ma laqgħetx talba l-ħelsien mill-arrest bl-akkużat qed jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.